L-ewwel ta' Ottubru jimmarka l-ftuħ tan-nominazzjonijiet għall-Premju Ħaddiem tas-Sena, inizjattiva li din is-sena flimkien ma' dan il-premju prinċipali se jiġu preżentati l-premju għall-ħaddiem ta' eżempju, role model, premju għall-aqwa employer, premju għall-aqwa manager u premju għall-aqwa tim ta' ħaddiema. Flimkien ma' dawn se jiżdiedu żewġ premji ġodda li se jingħataw lill-kumpanija li l-aktar tħaddem ugwaljanza fuq il-post tax-xogħol u l-kumpanija li l-aktar implementat miżuri li jaċċevolaw il-familji. Il-Ministru Helena Dalli qalet li dawn il-premji ġodda jkomplu jisaħħu l-ħidma tal-Gvern u jipremjaw dawk il-kumpaniji li ma jħallux il-liġi u x-xogħol tal-Gvern fuq il-karta iżda japplikawha fuq il-post tax-xogħol. B'hekk inti sa jkollok aktar serenità fuq il-post tax-xogħol għaliex min għandu responsabbiltajiet familjari ħajkun jista' jibbalanċjhom dawn mal-responsabbiltajiet tiegħu fuq il-post tax-xogħol. U min iħaddem ukoll ħajkollu s-serħan tal-moħħ illi il-ħaddiema tiegħu jew il-ħaddiema tagħha qegħdin fuq ix-xogħol b'moħħhom mistrieħ illi huma qegħdin jagħmlu ż-żewġ affarijiet tajbin, kemm ir-responsabbiltajiet tagħhom lejn il-post tax-xogħol u kemm ir-responsabbiltajiet tagħhom lejn il-familja. L-applikazzjonijiet tan-nomini huma miftuħin sa 23 ta' Ottubru u jistgħu jsiru fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru tal-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza. Biex imbagħad ir-rebbieħ jintgħażel minn qalb il-finalisti nhar is-6 ta' Diċembru.